Nhar it-tnejn 3 ta' Settembru lestu għal-lejla speċjali dan hekk kif fit-8 ta' filgħaxija l quddiem il-banda La Vittoria settella l-14 edizzjoni tal-La Vittoria Youth Band Show fil-pjazza tal-parroċċja tal-Mellieħa. Taħt id-direzzjoni u produzzjoni ta' Maestro Ryan Mallija, din is-sena l-kunċert ser ikollu tema tal-mużika swing b'kanzunetti u arranġamenti mużikali bir-repertorju ta' Earth, Wind and Fire, Queen u Robbie Williams fost l-oħrajn. Da fil-waqt li feluq il-150 sena mill-mewt tal-kompożitur Gioachino Rossini ser tindaq il-mużika tiegħu li kieku nkitbet fuq stil swing. Mal-band se jnaqdu fost oħrajn grupp ta' żeffina professjonali Danza Si ta' tmexxija ta' Kristina Kauki. Preżenti wkoll il-kantanti Daniel Kauki u Giulia Grima, il-kor ta' tfal vuċijiet Vittorjani u l-kantanti Zaza, Mireille Borch, Thea Gauci u Cassandra Sherry, jieħu sem ukoll Ronald Briffa. Intant l-għada 3-4 ta' Settembru l-banda ser tippreżenta l-kunċert annwali tal-festa fejn is-Sur Mazz direttur attwali Maestro Joseph Vella ser ikun qiegħed iġib fit-tmiemhom 25 sena ta' ħidma mal-banda Vittoria. L-istess kunċert ser ikun qiegħed jgħaddi tmexxija tal-banda lil Maestro Ryan Mallija.